Id-deċiżjoni tal-Gvern li minn Marzu li ġej iwaqqaf il-kiri tal-e-kick scooters għajmet reazzjoni kbira minn bosta, fosthom mill-Laqda Rota, illi qalu li din hija deċiżjoni li tikkonferma n-nuqqas tal-viżjoni politika li għandu l-Gvern għal dan is-settur u nuqqas ta' interess li jirregola dik li tissejjaħ shared micro-mobility. Il-ħamis il-Gvern ħabbar li mill-ewwel ta' Marzu tas-sena d-dieħla se tidħol fis-seħħ projbizzjoni fuq il-kiri ta' scooters elettriċi. Dan fil-waqt li l-użu tal-e-kick scooters privati xorta se jkun permessibbli skont il-liġi li hemm fis-seħħ. Fis-qarrija Laqda Rota qalet li mingħajr sigurtà fl-infrastruttura ta' pajjiżna fosthom drop-off points apposta, dawk li jużaw li scooters mhux qed ikollhom għażla oħra li jużaw il-bankini flimkien man-nies. Laqda qalet li dawn il-problemi jirriflettu nuqqasijiet fl-infrastruttura lokali li minn dejjem tat priorità lil karozzi għad-detriment tal-persuni li jridu jużaw mezzi differenti ta' trasport. Dan wassal biex jinħoloq aktar periklu għal persuni li jkunu mexjin fuq il-bankini. Rota saħqet li jekk verament pajjiżna jrid li l-persuni jħossuhom iktar siguri fit-toroq, l-awtoritajiet konċernati għandhom jaraw li jkun hawn infrastruttura aħjar għal kulħadd. U dan jista' jsir billi jinbnew bankini iktar wiesa', it-toroq ikunu iktar imdawla, ikun hemm aktar postijiet minn fejn ikunu jistgħu jaqsmu n-nies u jkunu revokati dawk il-liċenzji tas-sewqan kollha li nkisbu legalment. Rota tkompli tgħid li biex Malta tibni l-infrastruttura li verament għandha bżonn u li twassal għal bidla fil-kultura ta' iktar użu ta' trasport alternattiv, il-Gvern irid jimplementa qafas regolatorju u jkun hemm aktar infurzar sabiex ikunu kontrollat l-abbuż. Fakret kif il-Gvern Laburista kien wiegħed li se jkun hemm iktar postijiet ta' parkeġġ għall e-scooters, iżda din il-wiegħda qatt ma seħħet. U qalet li sfortunatament minħabba nuqqas ta' rieda politika mill-Gvern biex jimplementa din is-soluzzjoni kibret il-problema ta' nuqqas ta' aċċessibilità fuq il-bankini għal dawk li jkunu mixin. Rota staqsit li l-Gvern jekk it-twaqqif tal-kiri tal-e-scooters hix verament l-aħjar soluzzjoni, fejn saħqet li din id-deċiżjoni hija pass fid-direzzjoni l-ħażina li se jispiċċaw iħallsu l-prezz qares tagħha dawk iċ-ċittadini li jridu jużaw mezzi ta' trasport alternattiv.